Merba tfal, jien Marguerite u nixtieq nilqakom għal dan il-ktieb ħelu li fakkarna fil-ġranet sbieħ tal-miliet. Xemm misbaħ milli taħseb naqra f'dawk il-karattri ħelwin li għalkemm naħsbu li kienu nies komuni fil-fatt imma tant għadna nfakru din il-ġirajja. Saħansitra inkitbu anka kodba sbieħ. Isħaba l-imqarba fjum il-miliet, kitba ta' Marija Attart, disinji ta' Janet Vella. Ejja naqraw il-ħarsetta. Kulħadd kien qed iħejji għall-miliet. In-nanna bdiet issajjar il-ħelu, Katrin, Martin u Filippa marru l-proċessjoni tal-Bambin. L-anġili bdew ikantaw u l-istilel bdew jiddu. Isħaba l-imqarba wkoll bdiet ħejji ruħha imma ma kellix pjanijiet sbieħ. Tajt x'kienet beħsiba tagħmel. Irnexxiela tellef il-ferħ u l-paċi ta' dan il-lejl imqaddes. Issa żgur ħadd mhu se jiddaħalli jekk nagħmel skoxxi ta' flejlet il-miliet. Il-miliet jiġi fix-xitwa u għalhekk dmiri hu li nagħmel ix-xita. Bdiet tgħid bejna u bejn ruħha isħaba l-imqarba. Isħab l-oħra ma qablux magħha. Għalilha li x-xitwa twila 3 xhur u għalhekk kellha ċans tagħmel xita kemm trid. Ma kellix għalfejn tagħmel nhar l-24 ta' Diċembru lejlet il-miliet meta tfal joħorġu għall proċessjoni bil-Bambin. Le, qalet l-isħaba, dik il-ħarsa kera. Imma sħaba l-imqarba kellha rasa jibsa daqs iż-żonqor. Diġà kienet qed tħejji ruħha biex timbex lil Martin, Katrin, Filippa u lil nannithom. Ġimgħa qabel il-miliet, in-nanna bdiet tagħmel lista ta' affarijiet biex tixtri l-ingredjenti għax ridet issajjar il-ħelu tal-miliet. Hi kien beħsieba tagħmel kejk tal-miliet, pudina u 4 qaqqiet tal-għasel. Kif kienet taf tagħmel hi, U hawnhekk għandha l-lista ħobs, ċikkulata, ġew, żbib, frod, bajt, marġerina, smit, insomma. U għandha ftit karti oħrajn hawnhekk bi żgur ma tinsa xejn. X'ħilla stiet il-lista, in-nanna qabdet il-qoffa u marret tixtri. Martin, Katrin u Filippa marru magħha biex iġorrula l-qoffa. Fit-triq bdew ikantaw Ninu tal-miliet, ommu għamlet il-qaqiet. Il-qaqiet tal-qastanija, Santu r-Rokku tat-Tiġrija. U hekk kif waslu fejn il-ħanut tal-ħaxix bdew jaraw ħafna ikel tajjeb frott u ħaxix u kważi konfondew sa jixtru. Kif waslu f'nofs ta' triq iżda isħaba l-imqarba bdiet traxxax fuqhom. Huma telqu jiġru imma xorta xarbu għasra minn fuq s'isfel għax isħaba ġriet warahom. Nini mhux gawdu l-miliet, qaltilhom isħaba. Nar lejlet il-miliet għal ħabta tas-6 ta' filgħaxija Martin, Katrin u Filippa u n-nanna Ġanna marru l-proċessjoni tal-Bambin. Tgħix kemm kien hemm atmosfera sabiħa? Kien hemm tfal jerfgħu l-istatwa ta' Ġesu Bambin, oħrajn bil-fanali, min idoq iżża u min ikanta l-innijiet tal-miliet. Isħaba l-imqarba bdiet titbissem bissima qarrieqa. Issa s-sija tiegħi qalet bejna u bejn ruħha, nini mhux gawdu l-miliet, qaltilhom isħaba. Isħab liħor li kien hemm itir fis-sema ma felaħiex. Kemm int kiesha, ma tistħix troxxissa, ma tistħix minn Ġesu Bambin. Il-kwiekeb ukoll ma qablux ma' sħaba l-imqarba u ma bdew jiddu aktar mis-soltu biex juruha li dak kien lejl qaddis. Isħaba ħarset madwarha u rat kewba kbira tispikka fis-sema. Il-kewba għamlitilha sinjal biex terġa' taħsibha u terġa' raġġ dawl fuq Ġesu Bambin.
Is-sħaba li mqarba bidlet femita. Ma setix tmur kontra kulħadd, għalhekk inqabdet man-nies kollha li kienu qed jieħdu sehem fil-purċissjoni. Il-folla bdiet tadura lil Ġesu bambin. Dak il-ħin marru xi anġli jtiru ħdejn is-sħaba fis-sema huma bdew ikkantaw. F'lejl ta' xitwa ġewwa Betlem, f'ħessa kbira far miftuħ, daħlethom u wildet ibn qalb il-bejjen isaħnuh. Dik l-onfqajra i Marija u Ġesu dik it-tarbija. Għanja ħelwa li żgur ma jinsiha ħadd. In-nanna Ġanna ħarset il-fuq u rat is-sħaba kuntenta, anka jibdi tħoss il-ferħ u l-paċi f'qalba. U bħalma tagħmel is-soltu, in-nanna bdiet tgħid lit-tfal taqbiliet u qwiel Maltin marbutin mal-milied. Il-milied bil-kappell, lejt bil-mantar, in-nies tiekol tajjeb u l-bejjem tixtar aħjar. Xi jfisser dan il-qawl nanna? Staqsew it-tfal. Dak ifisser li tkun ġejja sena tajba għall-bidja meta l-milied ikun xemxi u lejt ikun xitwi. Għajdilna ieħor, qalula Martin, Katrin u Filippa. Il-milied iġib il-ħelu, qaltilhom in-nanna, ifisser li tfal jiftakru l-milied minħabba l-ħelu li jaqilgħu. Jiftakruh ukoll minħabba r-rigali li jaqilgħu. Qalula tfal, il-milied it-tajjeb nanna Ġanna, lilkom ukoll il-leżżis neputijiet u kunu mberkin. U kif qed taraw, in-nanna ferħana sattir, bit-tfal imdawra magħha u tara sa tivvinta biex meta jiġu għandha tkun tista' iddaħħalhom fl-ispirtu tal-milied. Kif qed taraw hawnhekk tfal, jiena għamilt xi ħaġa żgħira bħal presepju, dak li ngħidulu il-presepju, ħloqtu bi ftit affarijiet li kelli id-dar. Nimmaġina li xi biċċa kartuna insibilkom ta' xi kaxxa flok tarmuha tistgħu tirriċiklawha u tużawha b'dan il-mod. Kull ma għandkom bżonn biċċa drab jew pannu kannella li jirrappreżenta il-presepju, l-ar, u għandkom biċċa oħra blu hawnhekk is-sema. Dak il-lejl kulħadd jaf kemm kien hemm stilels bih speċjalment l-istilla li kien hemm fuq il-presepju. L-anġelu li jitpoġġa aktar il-fuq u hawnhekk għandna il-bambin bil-maxtura, in-naċ u dik id-dar kamra ċkejkna orfa fejn twilet Ġesu bambin f'dak il-faqar. Kif tafu wkoll hawnhekk għandi il-Marija u l-Ġuseppi, il-mama u l-papa tal-bambin, hawnhekk għandi l-anġeli, islaten maġi, xi ħmara, għandna wkoll ir-raja. Insomma, dak kollu li taħsbu li jkun hemm f'nofs salqa ġo xi razzett, ma kienx hemm lussu ta' xejn. Waqt li jiena kont qiegħda wkoll naħseb x'nista' nagħmel għaliex spazju ħafna m'għandix, ħsibt li dan jista' jkun forma ta' presepju f'xi rokna anka fil-kamra tagħkom. Ħaġa oħra li xtaqt naqsam magħkom hija kif tagħmel kartolina sabiħa flok tmur tixtri l-kartolini, anzi tuża dak kollu li ssib anka id-dar. Għal din l-attività ħajkolkom bżonn dawn l-affarijiet. Ħanerġa' nħolla ħalli tifmuni aħjar, ħataraw kif bdejta, imma peress li rrid nagħmilha l-kollha bdejta naqra qabel għax inkella is-sufra tinqalali, u għal din l-attività għandkom bżonn hekk kartonċina sewda tawwalija mitwija u sa ngħidilkom kif titwa biex toħolqu din il-kartuna li sa twaqqaf l-affarijiet li sa nwaħħal magħha fil-fatt. Kollox għadu maqluħ biex tkunu tistgħu tifhmuni aħjar. Mela l-ewwel ma għamilt twejt il-kartonċina sewda tajta forma ta' kartolina biex tiġi wifqa hekk. Dina sibta minn fuq ktieb imma oġbitni u varjajta ftit. Peress li għamilta mid-dar f'ħin li l-ħwiener anzi kienu magħluqin, bat borza tal-karti jew karta strazza u kopjajt ngħidu trejsjajt is-sinjali biex jiena nkun nista' noħloq is-silhouette ta' il-pasturi hawnhekk għandna t-tlatem maġi u l-ġemel dawk ħanużaw għal din il-kartolina fil-fatt.
fittixtu kol fil-kaxxa tal-odda li għanna aħna u kol f'dik ir-rokna fid-dar u sibt biċċa sufra li kien baqa ma nafx ta' xiex u kien hemm ukoll karta dak li ngħidula li tobroġ biha sandpaper kif qegħdin taraw. Di tiġi f'ħafna kuluri u sibt biċċa li jiena kont se nagħmel użu minnha. Għandkom bżonn passoltu ftit paper clips ħabba l-kollha, lapis imqas kbir u mqas żgħir għax xi kultant il-ponot ma taqtaħħom sew jekk ma jkollokx imqas żgħir, l-stapler ovvjament għax dik għażżommlok kollox flimkien jekk jista' jkun nużaw il-kollha. Għandna bżonn ftit kollha għal karti tajjeb ħafna dan biex inwaħħlu il-ġemel li jiena qtajt diġà issa ngħidilkom kif qtajtu. Fil-fatt, tfal, ħanejdilkom minn issa bil-biċċa li kien hemm imwaħħla hawnhekk mal-kartuna flok armejta u żajta. Fuqha poġġejt dik il-karta li qedtilkom qabel, il-borża li jiena iffurmajt il-forma tal-slat emmaġi u il-ġemel u bil-lapes li jiġi leq fuqha iffurmajt il-karattri li se noħroġ għal din il-kartolina. Tistgħu tużaw liema forma tridu. Tistgħu tużaw anke daw jekk tridu ma tridu jkollkom karta strazza. Tistgħu tagħmlu l-preżepju sieħ kważi kważi. Mela, tajt il-biċċa il-sewda tal-kartonċina, poġġejt din il-karta kif qed nurikom hawn u ffurmajt in-naħa l-oħra il-karattri li sa nuża għal din il-kartolina. Hekk kif lestejthom bil-marka tal-lapes, kull ma baqali issa li naqtaħħom dawra tont fil-fatt lestejt il-ġemel hawnhekk u t-tlet slat emmaġi u sa nispiċċa naqra għalhekk qedtilkom użaw imqas bil-ponta għax inkella fil-kantunieri ġieli tħabbatkom, ma tiġix bil-formeżat. Ekku. U hekk għandi slat emmaġi maqtuwejn ukoll. Is-sufra u il-karta din is-sandpaper li ngħidula sandpaper. Kif qegħdin taraw hawnhekk poġġejt is-sandpaper fuq in-nata wara biex nagħti d-dera tal-bot u viċin. Użajt is-sufra hawnhekk din nara tfal peress li tkun naqra rrumblata preparajta qabel biex qadit li ċattek tpoġġuha taħt xi ħaġa tqila, anzi jkun aħjar ħalli ma tibqalkomx mibruma x'tinkiser malajr. Waħħalta bil-kolla, użajt kolla naqra speċjali għax inkella b'din il-kolla ma teħilx u biex tiqpali fil-post kif qegħdin taraw waħħaltila dawn il-clips. Meta tinxef tista' taqlaħħom hekk kif qed nagħmel issa jiena. Hawnhekk inqabdiet li naqa' bil-kolla, ma jimpurtax għax tista' tinqala faċilment. U hekk tkun tista' tieqaf fil-fatt il-kartolina ħatifhmu aħjar sampoġġju. Issa li għandna s-sufra mwaħla, hawnhekk qtajt forma oħra għax dana kien fid-deżert qed jiġri kif tafu, rridu jaqsmu id-deżert slat emmaġi biex nagħtu dera ta' deżert u żajt dawn l-affarijiet. Hawnhekk għandna biċċa sandpaper biex tagħti dera ta' iktar bot. Issa ma baqanna xejn ħlief biex noħolqu iktar bot fuq nata wara taqbdu is-sandpaper u terġgħu taqtawha bil-forma. Bdejt naqtaħħa biex nurikom li waħda tkun dejqa u l-oħra tkun iktar għolja. Għalfejn biex noħolqu iktar livelli ta' bot. U sa neqpa naqta sakemm tinqata' kollha barra. Tistgħu twaħħlu waħda hawnhekk u hawnhekk ħanwaħħlu dik ukoll l-oħra biex din l-istampa ikollna dera hekk. Kif qegħdin taraw, għandna s-sema li kien dalam biex vjaġġaw ħadu ħafna żmien lejl u nar, għandna l-ewwel karta li poġġejt fuq in-naħa wara, waħda sar minna li qtajt minna stess, waħda żgħira biex tagħti forma oħra u s-sufra l-aħħar ħaġa. Issa ma baqa li xejn ħlief li nwaħħalhom. Meta tiddeċiedi li qegħdin f'posthom eżatt, kull ma trid tagħmelu li tuża fil-fatt din il-kollha. Għax bija jeħlu il-sandpaper minnaħa ta' warija karta, kartonċina. Faċilment teħel. L-ewwel sa nwaħħal ta' wara net u sa nħalli ftit iswed jidher.
U fuqa ħanerġa' nagħmel l-istess. Ma' din in-naħa l-lixxa fil-fatt għax din ħarxa tkun sa nerġa' nagħmel ftit kollha. Ħatkun tista' taħilli fuq ta' warajja. Jiduntuha ċans teħel u sa dan it-tant tfal jien ħanagħmel hekk. Ħanqabdilha il-klips, ħanaqtaħħa dritta, ħanuża mqass kbar biex tiġina pulita, tiġi dritta. Naqta' żejjed barra. Hekk min-naħa. U hekk in-naħa l-oħra. Issa biex teqpali għalissa magħluqa ma' xulxin u biex teħel sew, għalissa sa nagħmilha naqra il-klips. Għax inkella tinqalgħalek, titnaqra ħin biex teħel. U l-istess naħa l-oħra. Kif qed taraw il-kartolina qiegħda tieħu l-forma. Issa kull ma baqa' biss hu li impoġġu is-slat immaġi u il-ġemel fejn tixtiequ intom. Tistgħu tpoġġu il-ġemel fuq dan it-tarf. Iddeċidu fejn tixtiequ intom, hemm bżonn tkun eżatt. Okay, sa nagħmlu għawa lissa mhux ħanwaħlu bil-kollha sakemm inkun ċerta li qegħdin ġo posthom inbedin minn xulxin kemm hemm bżonn ukoll. U hekk jidhru li mixjin fid-deżert fil-fatt il-ġimel irid jiġi wiċċu l-kontra. Ma nagħmlu hekk jekk taħsbu li ġiet fin-nofs u ċċentrata kif tixtiequ intom tistgħu terġgħu tagħmluhom naqra kollha u hekk ikollkom il-kartolina lesta. Tkun ħaġa sabiħa li ġewwa hawnhekk fejn tinfetaħ il-kartolina twaħħlu karta bajda u fuqha tiktbu xi ħaġa sabiħa, jiddependi għal min sa tkun din il-kartolina. Waħda mill-affarijiet li tiġini frasi malajru hija t-talba tal-miliet li sibna fil-ktieb tal-lum u li fil-fatt kienet qiegħda x'imkien hawnhekk. Hija Anja ħelwa f'lejl tax-xitwa ġewwa Bethlehem f'ħeska kbira far miftuħ. Daħlet u wildet iben qalb il-bejjem jisaħnu. Jekk tixtiequ anke ssibu xi għani oħra bħal ninnila tikbix iżjed u tiktbuha fuq karta bil-kitba tagħkom tkun isbaħ speċjalment hekk ħadtuha xi nanna jew nannu. Jieħdu pjaċir ikunu jafu li għamiltuha intom. Nispera li tajtkom ftit idejat u meta jasal iż-żmien tal-miliet tkunu ġa preparajtu dawn l-affarijiet bil-qudiem u tlestuhom malajr. Grazzi tal-li kontu miegħi u nispera li ħadtu gost bl-idea tiegħi.